Din hija medjokrita normalizzata. Ek iddeskriva l-editorial ta' Sunday Times of Malta r-riżenja ta' Norma Saliba minn kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Xandir tal-Istat fejn sussekwentament inħatret bħala kap ta' ċentru tal-Lingwa Maltija ċentru miftuħ riċentament eżatt wara r-riżenja tagħha. L-editur jisħaq li qabel xejn hija kemm xejn ironika li Saliba tqedet f'din il-pożizzjoni meta taħt ir-riedni tagħha il-kwalità tal-lingwa Maltija użata fir-rapporti tal-aħbarijiet ta' TVM ma kinux ta' xi preġu. L-editur sostna wkoll li taħta il-valur tal-aħbar fl-aħbarijiet ta' TVM naqas drastikament u ta' dan ingħatat premju b'impjieg ieħor. Hawn it-Times tqajjem diversi suspetti fejn fost l-oħrajn allegat li dan l-impjieg ingħatala jew għax seħħ xi favoreġġament politiku jew għax hi leali lejn xi proxmu jew inkella biex għal-ula ħalqa u ma tikxifx x'inhu jiġri fil-PBS. L-editorial insista li hu żguru illi din il-ħatra la l-ewwel u lanqas l-aħħar tax-xorta tagħha u saħaq illi hu żgur illi biex tieħu ċerti impjiegi ma jgħodx għandek fis-CV imma jgħod illi tkun laburist bil-weda tal-meritokrazija tal-Labor minsija għal kollox u bil-medjokrità tispiċċa normalizzata. Tani kif il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti ma kellu ebda idea dwar dan iċ-ċentru ġdid li fettillu jfassal u jħabbar il-Ministru Owen Bonnici biex ipoġġi lil Norma Saliba fit-tmexxija tiegħu, imħallsa għal darb'oħra mit-taxxi tal-poplu. L-editur saħaq li taħt Norma Saliba l-imparzjalità kienet xi ħaġa problematika bl-pożizzjoni tilgħu nieżlant l-awtorità tax-xandir bil-menti illi ġeneralment kienu jiġu milquha. Dan fil-waqt li diversi ġurnalisti ta' TVM stess kienu spiċċaw demotivati għal fatt illi l-aħbarijiet ta' xandir kien spiċċa fanfarra tal-Labor. Intant, wara kważi xahar, TVM għadu uffiċjalment mingħajr kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet.